tasbu bis-swit il-qronfol. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fl-ewwel parti tal-programm tal-lum se nitkellmu fuq l-espressjoni interessanti int ġej bil-brejku. Waqt li fit-tieni parti se nitkellmu dwar it-toponimu taħt il-bejt u l-etimoloġija tal-kelma bejt f'dal kuntest. Il-lingwa mhix biss mezz ta' komunikazzjoni li tgħinna nikkomunikaw ma' xulxin bl-aktar mod mexxej. Kultant jaf tkun ftit inkejjuża, nebbiexa jew sigrita. Intom ġieli smajtu bil-brejku u mill-espressjoni li noħorġu minna int ġej bil-brejku. Kif se niskopru dal-waqt? Il-brejku huwa lingwa sigrita jew tip ta' dialett misterjuż li kien jintuża fil-villaġġ tal-Arb f'Għawdex. Din il-forma ta' komunikazzjoni kienet tinqedha bi kliem u frażijiet partikolari u kienet tintuża mir-residenti biex jitkellmu bejniethom mingħajr ma jinftehmu minn persuni li jiġu minn barra r-raħal. Tistgħu timmaġinaw mela l-frustrazzjoni li kienu jħossu dawn in-nies li kienu jżuru l-Arb? Tfakkarni f'meta nsifer f'pajjiż barrani u nħossni fil-poter għax ħadd ieħor ma jkunx jista' jifhem il-lingwa Maltija. F'dal każ mela, il-lingwa tkun qisha logħba li min joħloqha juża biex taqdi funzjonijiet speċifiċi. U laqgħet insemmu l-idea tal-lingwa bħala logħba, ma nistax ma niftakarx f'dawk il-frażijiet jew sentenzi li jintużaw biex jeżaminaw jekk idurlekx sew il-sienek. Bil-Malti insejħulhom tawwiċ lil-sien, waqt li bl-Ingliż tongue twisters. Is-sigriet tagħhom ikun fil-ħsejjes ripetuti li jistgħu jfixklu lis-semmieħ. Ngħidu aħna l-użu kontinwu tal-ħost fis-sentenza Toni tagħna ta' nitina talli tajtu tuta tajba. Talli tajtu tuta tajba, Toni tagħna ta' nitina. Jew mur ġib lil xi barrani li jbagħti biex ilissen il-ħost tal-q jipprova jgħid din. Qaluli li qalaw qlajja, li lu qallaqi qatt fil-qalqa tal-qali. Jaqli u jilaq il-qaq li qala bla raq ta' għaqlu. Ħudu nota tagħhom ejja u pruvaw għajduhom. Lura għall-brejku. Qabel nisimgħu lil Bradley Kakija jagħtina aktar informazzjoni fuq din lingwa sigrita u fuq l-etimoloġija ta' din l-espressjoni, tajjeb infakru li din il-lingwa ma kienx tinkiteb, iżda ddiet minn ġenerazzjoni għall-oħra permezz tal-fomm. Hija ħasra li matul iż-żmien din lingwa kważi intilfet għal kollox għax kienet taqdi funzjoni partikolari importanti. Żgur però li l-brejku jibqa' mnaqqax fil-wirt kulturali Għawġi għal kreattività tiegħu fil-ħolqien u fil-ħeffa fit-tlissin ta' varjetà oħra tal-lingwa tagħna. L-espressjoni inġej bil-brejku m'għandix taqsam mal-karozzi u l-brejkijiet propjament. Il-brejku mod sigriet kif jitħattu bejniethom xi għawċinu mhuwiex fenomenu riċenti lanqas. Allura fis-seklu 19 il-missjonarju Ingliż Anglikan ukoll kittieb u stampatur George Percy Badger li għamel żmien jgħix Malta rrid jinvestiga r-raġuni għaliex fin-naħat tal-Arb Għawdex il-Malti mitkellem mhux biss kien dialettali iżda kien ukoll jitgħawweġ b'tali mod li s-sillabi tal-kliem kienu jinqalbu. U nstab li dawk li kienu jippronunzjaw il-kliem b'dan il-mod x'aktarx kienu xi individwi mhux xi ħaġa ġenerali għal kotra tar-raħal. Immorru aktar lura Miklanton Vassalli wkoll kien irrefera għal brejku għaliex meta żar Għawdex biex jiġbor il-kliem għad-dizzjonarju rrimarka li fl-Arb kienu jitkellmu b'ċertu kliem stramp. Bil-brejku frażi bħal fejn toqgħod illum issir nefottok muli jew int għandek mara tiġi ramadannek intej u jekk inti saqsi immorru jienu inti kellim tal-brejku minflok se jgħidha urrumu ngħidlu intej. U meta n-nies tal-Arb kienu jitilgħu ir-rabat biex bijaw it-qiegħ jew il-bitzilla, kienu jitkellmu b'dan il-lingwaġġ sigriet biex ma jiftemux. Allura s-sigriet tiegħu huwa sempliċi, l-iktar ma taġġel biex titkellmu iktar ma tinftehimx. Min isostim wkoll li kien lingwaġġ li jintuża bħala ċajta qisu ħaġa moħġaġa li tqanqal il-kursità u b'xi mod tipprova tara kif se taqbad il-kaptu tagħha. Issa l-kelma brejku fi anfisha ġejja mill-isqalli brajku li ġejja mit-Taljan ebrajku, jiġifieri ebrajk li l-lingwa semitika antika li llum
li hija lingwa uffiċjali tal-Iżrael. Ma' żmien il-brejku jisu qed jisfaxxa iżda frażi bħal inġej bil-brejku għadha tintuża meta xi ħadd jibda jikkumplika ħafna l-affarijiet tant li ma jibqax jagħmel sens. Hemm anke l-espressjoni min jimxi bil-brejku ma jasal imkien. Jiġifieri jekk tikkumplika kollox wisq tispiċċa ma tasal imkien. Issa l-brejku hawnhekk qed ifakkarna kif il-lingwa mhux mhijiex biss għodda għal komunikazzjoni, imma jew ukoll logħba. Ġugarelli sul bniedem iħobb jara kif se jaqbad jawġu u jilabbieħ sa ma jiġi jaqdi l-bżonnijiet tiegħu. La semmejna lill-Għawdex biex xira immorru sal-Gżira Uċija u nanalizzaw l-etimoloġija taż-żona msejħa bħala ta' taħt il-bejt. Simon Salafja f'din ir-rokna se jkun qiegħed isemmi xi ismijiet fit-toponomastika Maltija li fihom il-kelma bejt. Għatta d-dielkom minn moħħkom għalfejn ngħidu tila sa fuq il-bejt u mhux tila ġol-bejt jew tila fil-bejt. Simili bħalma ngħidu tila fil-kamra tas-sodda jew dieħel ġol-kamra tal-banju. Ir-raġuni hija li l-kelma bejt qabel kellha tifsira differenti. Dik li llum insejħula d-dar, missirijietna fl-imoddi kienu jgħidula l-bejt. Appuntu għax bejt kienet tfisser dar. Tantu hekk li mill-kelma bejt noħorġu d-diminuttiv tagħha bejta, li hija id-dar żgħira fejn ibejtu l-asafar, in-naħal, iż-żnażan u insetti jew annimali oħra. Illum għadek tisma' lil min jgħid li hawn min joqgħod ġo daqsxejn ta' bejta, jiġifieri ġo dar żgħira ħafna. B'mod metaforiku tisma' wkoll min jgħidlek li żona partikolari hija bejta tal-ħallelin. Sforz kemm tkun qisha d-dar fejn il-kriminali spiss jiffrekkwentawha. Donnom joqogħdu fiha. Għal xi ħadd ħafif u ma fih xejn, spiss tisma' lil min jgħidlek li qisu għasfur tal-bejt. Nagħlaq b'qawl marbut mal-plural tal-kelma bejt, li għalkemm mhux daqshekk popolari, il-validità tiegħu għadha tista' tinħass. Il-Malti jgħid binar fuq il-bjut u bil-lejl taħli żjud. Din tingħad għal min iberbaq il-ħin matul il-ġurnata, waqt li fil-għaxija u jew matul il-lejl jipprova jpatti għal emilu billi jibqa' mqajjem. Tlaqna nisimgħu l-aħħar rokna għall-programm tal-lum. Illum ħan nispjegaw kelma li aħna nafuha, però matul iż-żmien din it-tifsira tagħha inbidlet, kien hemm bdil fit-tifsira tagħha dik li bl-Ingliż ngħidula semantic shift. Il-kelma li ħan nispjegaw hija bejt. Illum nafhmu meta ngħidu bejt fejn ikun hemm xi ħadd li jista' jonxor il-ħwejjeġ, jitla' fuq id-dar, ovvjament fuq id-dar fejn joqgħod, u jitla' biex jonxor il-ħwejjeġ fuq il-bejt. Imma mingħajr ma nkunu qegħdin nirrealizzaw meta qed ngħidu nitilgħu fuq il-bejt, aħna nkunu qegħdin nitilgħu fuq id-dar, fuq il-post fejn ngħixu. Għax jekk dak li jkun ikollu ftit għarfien tal-Arbi, il-kelma house bl-Ingliż jew dar bil-Malti hija bejt. Il-plural ta' bejt huwa bjut. Din il-kelma hija komuni ħafna fil-toponomastika Maltija, imma it-tifsira tagħha hija dar, mhijiex jiġifieri fejn il-mara tad-dar tonxor il-ħwejjeġ, u għandna ħafna postijiet, pereżempju f'Għawdex għandna ta' wara l-bejt ta' fuq. Jiġifieri l-għalqa jkun jisimha ta' wara l-bejt, jiġifieri ta' wara d-dar. Imma l-għalqa fejn qed nirreferi huwa iktar fl-għolja, allura tiġi ta' fuq. Għandna pereżempju posti ieħor Għawdex dawn huma kollha pubblikati fil-ktieb l-ewwel volum li għandi jiena ta' wara l-bejt iż-żejra. Għaliex iż-żejra femminil, għax qed nirreferu pereżempju għall-għalqa ta' wara l-bejt iż-żejra. Għandna wkoll Għawdex ta' wara l-bejt tas-soru, pereżempju, eżempju iktar ċar minn hekk, il-bejt tas-soru, id-dar tas-soru. Però dal-aħħar sibt post Għawdex li huwa aktar interessanti ta' taħt il-bejt. Issa, di ma tfissirx eżatt ta' taħt id-dar, imma għax l-għalqa li qed nirreferu għalija hija fiktar baxxa mid-fejqeda mibnija id-dar, mela ta' taħt id-dar. Hija interessanti illi hija dokumentata bħala toponimu. F'Malta sibt żewġ toponimi illi juru ċaru tont li hija tfisser dar ta' bejt il-bilbla. Issa tgħid li bilbla x'inhi?
Umbat sibt ukoll fl-istess post in-naħa ta' Żebbuġ ta' bejt il-Birbra. Il-bejt id-dar ta' persuna li kienet Berbera, li nafu fiċ-ċert li anka l-Malti għandu xi kliem Berberu. Ġifri dan it-toponimi għandhom daw is-seħer għax qed juruk informazzjoni mill-nisel tal-kelma, mill-etimoloġija tal-kelma. Jiena kważi ċert, għax publikajta fil-rivista tal-Aċċent, illi fejn hemm tal-Bilbla, jew tal-Bilbli, qed nirreferu tal-Berberi, li tija Ġan Franġiska Bera wiet il-Berberi, ukoll bejn Ħażebbuġ u s-Siġġiewi. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet